Skont dejta miġbura mill-Partit Nazzjonalista fil-bulettin ewlieni tal-aħbarijiet fuq TVM tal-ħadd filgħaxija, il-Gvern Laburista semma l-18% tal-ħin waqt l-Oppożizzjoni issemmit f'10% tal-ħin. Analisti tax-xandir qalu lil Net News li filwaqt li l-PBS jibqa' jsostni li huwa jagħmel distinzjoni bejn ir-rapportaġġ dwar proġetti tal-Gvern u l-attivitajiet tal-partiti, il-manipulazzjoni fuq l-istazzjon nazzjonali hija dettata minn politika editorjali li tara kif dejjem tagħti palata lill-Gvern. Eżempju ta' dan qalu l-istess analisti u għal-mod kif il-ħaġġir tirrapporta tal-aħbar dwar in-nuqqas tal-liema fl-iskejjel u t-tilwima li l-MUT għandha mal-Gvern. Din id-darba, il-Kamra tal-Aħbarijiet għażlet li tirrapporta dak li qalet l-MUT u dak li qal il-Partit Nazzjonalista u mbagħad irrapportat l-istqarrija tal-Gvern biex twieġeb għaż-żewġ fehmiet biex l-aħħar kelma tkun tal-Gvern. Din il-prassi hija sinonima mal-mod kif il-Kamra tal-Aħbarijiet tagħżel il-valur tal-aħbar biex dejjem taġevola l-aġenda ddettata mill-Gvern. Dan kollu qed isir ta' kuljum waqt il-bulettin ewlieni. L-istess analisti qalu li d-doża mistennija tiżdied hekk kif issa l-PBS se jiddedika stazzjon sħiħ għall-aħbarijiet u l-ġrajiet kurrenti.